Kemmu sabiħ meta ninaqdu across the divide, u across the divide mhux qed ngħid għall-Parlament biss, qed ngħid ukoll għax kultant anke kompetizzjoni bejn l-istess ħanajdu hekk postijiet tax-xogħol tagħna jkun hemm. Kemmu sabiħ li ninaqdu flimkien wara dal-valur imprezzabbli u li jiddistingwina tas-sew f'dan il-pajjiż, il-valur li naħsbu f'xulxin. Kemmu sabiħ li aħna ninaqdu wara s-solidarjetà, wara valur imprezzabbli f'dal-pajjiż. Kemmu sabiħ li nagħtu is-sapport morali lil sħabna, lil ħutna Maltin u għawċin fl-aktar momenti vulnerabbli u prekarji fil-ħajja tagħna u nifqu ma' xulxin. Mhux għax ħam dawru l-arloġġ lura, imma lix nkunu nistgħu nagħtu l-ispalla ħalli dak li jkun iħossu tal-anqas jista' jikkumbatti kontra challenges li jkunu tassew kbar. U allura dil-fondazzjoni li Simon Schembri Blue Light Foundation qed inqisha ċelebrazzjoni ta' dawn il-valuri. U nqisuha bħala ċelebrazzjoni, hija ċelebrazzjoni wkoll tal-ħajja. Mhux biss tal-ħajja x'Simon magħna, imma wkoll ċelebrazzjoni ta' xi tfisser il-familja meta tkun flimkien għadni niftakar meta mort nara Simon l-isptar ma kienx momenti, kienu għadhom momenti ta' taqtih ta' qalb, u mhux biss mojra kien hemm mat-tfal tagħhom li kienu qegħdin jagħmlu l-eżamijiet, u is-sens ta' familja, il-kuraġġ li meta għandek il-familja miegħek, dak is-support, kien xi ħaġa li nibqa' nos fil-memorja tiegħi u nirringrazzjakom li tajtuni din l-opportunità li nixxeri din is-sens ta' ħaqda, din is-sens ta' spalla ma' spalla, din is-sens li aħna hemmhekk flimkien. U mbagħad sħabek fil-korp Simon, li fil-fema tiegħi huwa familja estiża, li bl-istess mod għamu għall-okkażjoni u spalla ma' spalla ħriġtu b'din l-idea biex kif qal tajjeb id-Deputat Prim Ministru mhux tingħalaq ġewwa mal-familja imma toħroġ hemm barra, ħalli dak li ġara lilek ma jiġix il ħadd ieħor, ħalli tgħallmu u jekk meta jkollna inċidenti u sitwazzjonijiet ta' dil kwalità tal-anqas hemm is-sapport mill-ewwel. U allura jiena rrid ngħid mhux biss grazzi lilek Simon imma rrid ngħid grazzi lill-mojra tal-kuraġġ kbir u tfal u l-familja tiegħek kollha. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena dejjem hekk ngħid l-aqwa sapport li jista' qed ikollok huwa l-ewwel nett il-familja. Bad naturalment jiġu l-kollegi tiegħek, il-ħbieb, etc. U allura din hija tassew ċelebrazzjoni wkoll għaliex il-fatt li pereżempju dil-premura kbira li l-Bank tad-Dem ma nqisux dem. Mela hemm ukoll diġà hemm manifestazzjoni ta' għan mill-aqwa biex nagħtu l-ħajja. Nafu li ġieli jkollna calls hemm barra biex propju il-Maltin u l-Awċin jersqu ħalli jagħtu d-dem. Ġifieri jekk aħna nipprevedu bis-saħħa tal-fondazzjoni se nipprevedu biex ma jkunx hemm nuqqas ta' dem, allura hemmhekk tassew ukoll qed ninvestu fil-ħajja. Imma rrid ukoll insemmi l-importanza tas-sapport psikosoċjali. Li ħafna drabi ma nqisuhx mill-ewwel jew inkella ma nqisuh xejn. Is-sapport psikosoċjali rridu nqisuh daqskemm importanti is-sapport mediku li jkollu bżonn il-persuna. Ma mhux biss il-persuna, il-familja kollha u rridu naħsbu b'mod holistiku, ma nistgħux ninsew lill-familja kollha il-familja kollha. Kif għal darb'oħra, id-Deputat Prim Ministru hija l-familja kollha li issofri mal-persuna. U mhux meta jgħixu inċidenti bħal daw biss. Meta l-korpi tas-sigurtà tagħna joħorġu dixxiplinati tagħna joħorġu fuq kwalinka inċident, anke jekk ma tmissewx huma. Huma qed ikunu bystanders ta' sitwazzjonijiet qed nara l-Dr. Jocelyn hemm fuq min jaf intkom tal-emerġenza xtaraw kontinwament u naturalment il-korpi l-oħra kollha tagħna. Imma kemm hemm bżonn dak is-sapport psikosoċjali lilkom il-membri tal-korpi dixxiplinati li tkunu l-ewwel li qed irrispondu għal kwalinkwe sitwazzjoni kera li pajjiżna jiffaċċja. Hemmhekk ukoll għandkom bżonn
l-għajnuna u allura jiena nħoss li di kull fejn imur ngħidha jiena. Hemm bżonn li aħna nipprevedu għaliex illum taħseb li ma kontx effettwat u għada tkun effettwat. U forsi qas tkun konxju u jew konxja li tkun effettwat. U allura naħseb li din anke hemm bżonn li forsi ma tkunx waħedha il-fondazzjoni li tagħmilha xrid hemm element ta' spejjeż, imma hemm bżonn li jkun hemm mod strutturat support psikosoċjali, mod regolari lil ħaddiema tagħna, lil membri kollha tal-korpi dixxiplinati tagħna. Imbagħad naturalment is-support ieħor finanzjarju wkoll għaliex ikun hemm mumenti ta' inċertezza u jiena ma nħoss li fl-iktar mumenti jien ngħidilhom kattivi bħal dawn tidħol ċerta inċertezza u ġib il-dak li jkun ukoll f'ċertu dubju. Jiena rrid nirringrazzja l-Alla u għandna l-koll għal xiex nirringrazzjaw l-Alla li maħniex ngħixu ġo pajjiż li aħna mitluqin mill-istat tagħna. Aħna dejjem kellna sitwazzjonijiet fejn mill-ewwel l-istat ukoll jagħmel tajjeb biex jissapportja. Imma dejjem tajjeb ukoll li nkunu qegħdin naħsbu minn quddiem f'ċirkustanzi li jistgħu laqqas inkunu qegħdin narawhom fil-front. U allura jiena naħseb li kif bdejt se nagħlaq, anzi nemmen li tas-Simon Schembri Blue Light Foundation se tkun tassew manifestazzjoni u ċelebrazzjoni ta' valuri eżiż li ġejjin minn missirietna u ommijietna, l-valuri tas-solidarjetà, tal-ġenerożità, ta' dak il-valur li alla ħares jintilef fostna, il-valur li naħsbu f'xulxin. Għandna bżonn nibqgħu naħsbu f'xulxin grazzi ta' dal-eżempju ħaj, Simon, Moira, Herman u t-tim kollu tagħkom li permezz ta' din il-fondazzjoni tassew se tkun qed iżommu ħaj dan il-valur. Jiena biex tal-anqas jiena mhux biss l-uffiċċju tal-President, insibu ħafna l-korp tal-Pulizija, l-Armata, insomma, u l-koll il-korpi tal-protezzjoni, imma anka il-diversi entitajiet bħal Malta Community Trust Fund dejjem fl-attivitajiet insibukom magħna u koll fil-President's Foundation for the Wellbeing of Society u koll nitolbu ħafna għajnuna tagħkom u nħossu dover kbir li ngħaddu l-ewwel somma żgħira imma fuqha nixtieq li nkomplu nibnu ħalli l-fondazzjoni jibda jkollha il-fondi biex twettaq l-għanijiet tagħha. Nawguralkom u grazzi mill-qalb ta' dan il-ġest mill-aqwa f'isem il-Maltin u l-Awċin. Burija tas-sew bikom.